Kull sena fit-tielet 3 ta' Marzu jaħbad il-Jum Dinji għall-ħaddiema soċjali, xogħol strumentali b'messaġġ favur il-ġustizzja soċjali u l-iżvilupp tal-ħajja tal-bniedem. Bilan li jitqajjem aktar għarfien dwar din il-karriera, One News tkellem ma' żewġ social workers li jaħdmu mal-Fondazzjoni għas-Servizzi tal-Ħarsien Soċjali, l-FSWS. L-ewwel nett ħadna l-perspettiva ta' Angelique Xkembri, social worker friska fil-mestier, kif għadha kemm igradwat mill-kors f'Novembru li għadda u llum tagħmel parti mis-servizz ta' fostering. Li bħala xogħol huwa wieħed li jgħin lin-nies, però wkoll itik lura x'itik ċertu sodisfazzjon, speċjalment meta tara ċertu qisu żvilupp u improvement fil-persuni li tkun taħdem magħhom. Min-naħa l-oħra tkellimna ma' Charlene Martin, social worker li għandha esperjenza tal-fuq minn 20 sena u spjegat magħna dan it-tip ta' xogħol xi rikjedi. Persuni li jkunu għaddejjin minn ċertu momenti fejn forsi jkollhom bżonn dik l-għajnuna u bħala social work aħna flimkien magħhom ngħinuhom jiftħu qalbhom, jarfu minn xi għaddejjin, id-diffikultajiet tagħhom, naraw forsi ways li jistgħu jimxu l qudiem li ma' servizzi jistgħu jgħinuhom. Fl-aħħar mill-aħħar Charlina dit messaġġ b'saħħtu għal dawk l-individwi hemm barra li jixtiequ jieħdu l-pass li jaħdmu f'dan il-qasam u qed jaqtaw qalbhom. Itennit li dan ix-xogħol jagħtik l-isbaħ sodisfazzjon, dik li tara familji jew persuni jirnexxu f'ħajjithom. Forsi minn barra social work jinstema' ftit negattiv, però hemm il-pożittiv fejn inti takkumpanja persuna jew familja sabiex jerġgħu jqumu fuq saqajhom u jimxu iktar il qudiem fil-ħajja tagħhom. Jiġifieri taqtawx qalbkom, l-istudju jippreparakom kemm min-naħa tal-Università u kemm min-naħa tal-MCAST, jiġifieri mhux xogħol li ħajaqtalek qalbek huwa xogħol li bil-mod il-mod tikber fih u tagħmel ħafna ġid.